Biden Camilleri ħabbar fil-Parlament illi s-soldati irċivew aktar minn 300,000 euro bħala allowance għas-sigħat żejda li jagħmlu fil-perjodu tal-COVID. X'inhuma l-kummenti tiegħek f'dan ir-rigward? Iva, nikkonferma dak li qal il-Ministru Camilleri. Fil-fatt aħna dan il-kumpens, għax laqas nistgħu nsejħu la sara, qed isir fuq talba li kienet għamlet il-German Credit Union fil-bidu li sirna naflu li Malta hija taħt emerġenza s-saħħa pubblika. Dan huwa ftehim temporanju, jiġifieri mhuwiex indefinite, jiġifieri dan ħajt skadi sal-aħħar tax-xahar, sa meta Malta tkun ma tibqax aktar dikjarata emerġenza s-saħħa pubblika, u dawk il-soldati kollha li ġew meħtluba jaħdmu aktar minn 48 hours se jieħdu kumpens għas-sigħat żejda li ħadmu. Jiġifieri biex anke l-pubbliku japprezza x-xogħol tal-armata, uffiċjal normali fis-servizz pubbliku jiskattalu l-ħlas wara l-40 siegħa xogħol. Dawk it-300,000 euro li semma il-Ministru Camilleri skattaw wara 48 siegħa xogħol fil-ġimgħa medja, tittuħu medja skont ix-shift li kien. Jiġifieri hawnhekk joħroġ ċar kemm il-kundizzjonijiet tas-soldati huma baxxi. U jekk ma servital xejn il-pandemija, ħareġ l-elementi ta' kemm hawn ħaddiema li fil-mument tal-prova niġu bżonnhom, naturalment fosthom is-soldati. Ħadna pjaċir ukoll li fil-kumment li għadda l-Ministru Camilleri fil-Parlament semma wkoll li issa rridu nagħlqu kemm jista' jkun malajr il-ftehim kollettiv għal dawn is-soldati. Dan huwa n-nies qed jistennew ħfarqa kbira, mhux biss tal-armata, iżda wkoll qed jistennew l-uffiċjali tal-ħabs. L-uffiċjali tal-ħabs ukoll għamlu biċċa xogħol eċċezzjonali u kif qal il-Ministru stess, l-uffiċjali tal-ħabs u l-amministrazzjoni organizzaw ruhom b'tali mod li laqqas sal-lum, jew l-inqas sal-bieraħ, laqqas kien hemm każ wieħed ta' COVID u għal daqstan daw il-ħaddiema, daw iż-żewġ korpi disciplinati, naturalment issa jistennew b'ħerqa li l-Gvern biex nirċievu il-kontroproposti u mill-lum il-qoddim jekk il-bambin irid intuhom tama ġdida b'kondizzjonijiet aħjar.